Fil-Wildlife Park tal-imtaħleb l-arja tqila u r-riħa tad-duħħan tippersisti wara li t-tlieta li għadda nhar qawwi qeret ir-ristorant u partijiet miż-żum. Is-sibt filgħodu żorna dak li fadal mill-Wildlife Park fejn Oksana, waħda mis-sidien, dawritna mal-palk għall grufun, tifrik u biċċiet ta' ħġieġ li għad fadal wara dan l-inċident. Iżda minkejja d-distruzzjoni f'post fejn fortunatament is-sidien ma weġġawx, iżda tilfu mal-15 l-annimal u ġarbu danni li laħqu l-eluf jispikkaw ukoll stejjer ta' tama. Fost dawn il-friħ tat-tigri illi salvaw, jilagħbu u jaqbdu ma' xulxin, jew inkella dawn il-ġriewi illi kienu għadhom kif twildu meta seħħ l-inċident. Huwa proprju minn dawn l-annimali li Chris Borg, is-sit li madankollu għadu wisq emozzjonat biex jidħol mill-ġdid fiż-żum, irid jerġa' jqum mill-ġdid. Li sa nitilgħu u ħankunu aħjar. Kieku mhux għall-imħabba tiegħek għall-annimali probabbli. Kieku żgur mhux se nerġa' nibda. Fil-fatt konna ħafna argumenti jiena u l-mara tiegħi. Kultant tgħidli kif se tibqa' dejjieqaf. Imma mbagħad meta tiftakar li għandek dawk il-ġojja li hemm dik l-imħabba li jtuk tista' tabbandunhom. It-traċedja l-familja Borg għadha friska wisq, iżda l-ġenerożità u s-solidarjetà mill-poplu Malti tat lil Chris il-kuraġġ u d-determinazzjoni li jqum mill-ġdid. Dik il-ġenerożità li tara li jien stess dil-ħaġa għamlitni bniedem differenti li meta nara dik il-ġenerożità man-nies taġbek. Il-poplu Malti huwa poplu li vera jgħin u jgħin minn qalbu. Bl-iskop li l-familja tibda tibni l-park mill-ġdid, twaqqaf kont bankarju fih dan il-Bank of Valletta bl-isem ta' Wildlife Park Malta Emergency kif ukoll paġna fuq is-sit generosity.com bl-isem Let's Help Rebuild the Wildlife Park Malta fejn wieħed jista' jikkontribwixxi.